dan il-program qed jitwassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew. Jina Nicole Buġeja nsellmilkom u nagħtikom merħba s-sensiela ġdida tal-programm l-Ewropej. Fis-sensiela li għaddit segwejna l-bidu tal-Unjoni Ewropea u dawk ir-raġunijiet li waslu għall-laqda bejn il-pajjiżi tal-kontinent Ewropew. Kull nhar terba ser inkomplu niskopru kif taħdem l-Unjoni Ewropea u kif jittieħdu deċiżjonijiet fuq livell Ewropew. Nagħtu ħarsa aktar fid-dettall lejn l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, ir-rwol tagħhom u kif dawn jaħdmu flimkien sabiex itejbu u jsaħħu l-Unjoni. Illum ser nerġgħu nagħtu bidu għal dawn il-programmi billi niddiskutu r-rwol ta' tliet istituzzjonijiet ewlenin tal-Unjoni Ewropea: il-Parlament, il-Kummissjoni u l-Kunsill. Matul il-50 sena minmindu l-pajjiżi tal-kontinent Ewropew bdew jikkoperaw u jintegraw flimkien fiħdan il-Komunità Ekonomika Ewropea, jew kif nafu llum l-Unjoni Ewropea, seħħew numru ta' żvilupp interessanti fosthom it-twaqqif ta' istituzzjonijiet differenti. L-iskop ta' dawn l-istituzzjonijiet kien sabiex propju jiffaċilitaw il-ħidma tal-Unjoni Ewropea u fl-istess ħin jassiguraw li l-liġijiet li ġew adottati jew proposti mill-membri tal-Unjoni jiġu żviluppati u mħarsa b'mod effettiv u ġust. Illum il-ġurnata wieħed jista' jgħid li l-mod ta' kif taħdem l-Unjoni Ewropea hija tassew oriġinali u ftit li xejn insibu sistemi politiċi jew ekonomiċi li huma bħala. Fil-fatt il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kienu u baqgħu pajjiżi indipendenti anke wara li saru membri tal-Unjoni. Id-differenza hi li meta saru membri tal-Unjoni aċċettaw li jaqsmu l-poter anke fil-qasam politiku. B'dan il-mod, il-pajjiżi membri jistgħu jsaħħu l-poter tagħhom fuq livell globali kemm fil-qasam ekonomiku iżda wkoll fil-qasam politiku. Il-proċess ta' kif jittieħdu d-deċiżjonijiet fih dan l-Unjoni Ewropea jinvolvi tliet istituzzjonijiet Ewropej ewlenin, illi huma il-Parlament Ewropew li jirrappreżenta ċ-ċittadini tal-Istati Membri, il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li jirrappreżenta l-Gvernijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea li tħares l-interessi tal-Unjoni kollha, jiġifieri kemm l-interessi tal-ċittadini iżda wkoll tal-Gvernijiet. Flimkien dawn it-tliet istituzzjonijiet ewlenin jiżviluppaw liġijiet u politika li japplikaw f'kull pajjiż tal-Unjoni. Hija l-Kummissjoni Ewropea li tipproponi liġijiet ġodda, iżda dawn il-proposti jridu jiġu aċċettati kemm il-Parlament Ewropew kif ukoll mill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Meta xi liġi jew proposta ġdida eventwalment tiġi aċċettata wara diskussjonijiet twal bejn dawn l-istituzzjonijiet, il-Kummissjoni Ewropea u l-Istati Membri għandhom id-dmir li jaċċertaw li l-liġi tiġi mħarsa u implementata b'mod effettiv. Kif wieħed jista' jistenna, hemm numru ta' istituzzjonijiet oħra Ewropej bħal Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea li jaħdmu jitfit sabiex jaċċertaw li kollox isir kif suppost. Ir-rwol ta' dawn it-tliet istituzzjonijiet ewlenin huwa deskritt b'mod ċar fit-Trattati tal-Unjoni Ewropea. Dawn it-trattati jagħtu wkoll deskrizzjoni ċara ta' kif l-istituzzjonijiet għandhom jaħdmu u dawn it-trattati ma jistgħux jiġu mibdula mingħajr qbil bejn kull Stat Membru tal-Unjoni. Dik kienet ħarsa lejn ir-rwol tal-istituzzjonijiet prinċipali tal-Unjoni Ewropea. Iżda biex nidħlu iktar fil-font dwar kif jaħdmu dawn l-istituzzjonijiet, tkellimna ma' Dr. Gabriella Paċ, kap tal-informazzjoni fih dan il-Music. Nistgħu ngħidu li l-istituzzjonijiet ewlenin tal-Unjoni Ewropea huma ħamsa propja: għandek il-Kummissjoni, għandek il-Kunsill tal-Ministri, għandek il-Parlament Ewropew, u mbagħad għandek il-Qorti tal-Ġustizzja, il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, u għandek ukoll il-Qorti tal-Awdituri. Issa, naħseb naturalment l-iktar tlieta li huma involuti fit-teħid tad-deċiżjonijiet, l-iktar tlieta kważi li nisimgħu dwarhom biex ngħidu hekk, huma l-ewwel tlieta. Għandek il-Kummissjoni Ewropea li fil-proċess kollu nistgħu ngħidu li għandha id-dritt esklusiv li tipproponi abbozzi ta' dawk li eventwalment fil-lingwa stan-nies jispiċċaw liġijiet.
ikunu li ma forma ikunu, ġifiri jekk kemm tal-direttivi, eċċetera. Ġifiri il-Kummissjoni għandha il-jett esklusiv li tipproponi sviluppi leġislattivi dwar temi partikolari. Naturalment ikunu sviluppi importanti li l-Kummissjoni tħoss li tagħmin ikompli miexi u jibni fuq dawk l-affarijiet. Ġifiri għandha the exclusive right of initiative. Fiħdar il-Kummissjoni nafu aħna li fil-fatt kull pajjiż għandu kummissarju. Fil-kasta Malta huwa il-Kummissarju Joe Borch li huwa responsabbli anke mill-fisheries u mill-qasam marittimu mod ġenerali. Imbagħad għandek il-Parlament Ewropew, ġifieri labbuż il-proposta tal-Kummissjoni tmurlek anke il-Parlament Ewropew u fih dan il-Parlament Ewropew permezz anke tal-parlamentari Ewropej issir diskussjoni dwar il-pożizzjoni li għandu tieħu l-Parlament Ewropew, joħorġu rapporti wkoll il-Parlament Ewropew. U hemm l-involviment ukoll fil-Parlament Ewropew kif nafu għandna ħamsa aħna rappreżentati kemm minnaħa tal-Partit Tita minnaħa tal-Partit Laburista u tnejn minnaħa tal-Partit Nazzjonalista ġi daw ukoll ikunu involuti f'daw id-diskussjonijiet fit-teħid ta' voti u anke fil-kumitati, naturalment dejjem skont it-tema li tkun hemm involuta. U mbagħad l-aħħar proskurmus l-inqas huwa l-Kunsill tal-Ministri. Il-Kunsill tal-Ministri huwa l-post fej anki fl-imkien mal-Parlament Ewropew f'ċertu oqsma fej jittieħdu deċiżjonijiet. Il-Kunsill tal-Ministri huwa li anke l-formazzjoni tiegħu tinbidel skont it-tema li tkun tiġi involuta, nistgħu ngħidu li jattendu għalih dawk li huma ministri jew anke fil-każ ta' Malta fejn applikabbli rappreżentanti oħra jekk mhux parlamentary secretaries, eccetera, fil-livell ta' ministri. U hemmhekk naturalment jiddiskutu tidħol ħafna l-interess tal-pajjiż individwali, ġifieri huwa l-post fej kważi jsir ċertu lobbying minnaħa ta' gvern hemmhekk. U kif qed ngħidu xi hemmhekk jittieħdu d-deċiżjonijiet flimkien ma il-Parlament Ewropew għax hemm ta' min jgħid ukoll li hemm ċertu oqsma fej ħafna mill-aspetti fejn id-deċiżjonijiet jittieħdu f'livell ta' co-decision. Hemm proċess partikolari jissejjaħ co-deċiżjoni u da għalhekk co. Għaliex min-natura tiegħu jinvolvi partecipazzjoni kważi f'livell ugwali kemm il-Kunsill tal-Ministri li kontatni kemm qed nitkellem dwaru kif ukoll bil-Parlament Ewropew permezz anki tal-rappreżentanti tal-pajjiżi differenti. Dik kienet Dr. Gabriella Patch mill-Music. Tinsiex li jekk trid tkun taf aktar dwar l-Unjoni Ewropea tista' tikkuntattja lill-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Parlament Ewropew billi tibgħat email lil epvalletta@europarl.europa.eu. Barra minn hekk tista' tibgħat ukoll xi kummenti jew mistoqsijiet permezz ta' email fl-indirizz info@europej.com. Qabel nagħlaq il-programm nixtieq nirringrazzja lill-isponsors tiegħi li huma Kukkaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lil Marija Kutajjar għall-makeup u Roberta minn Shine On Hair Studio għall-xari. Infakkarkom li l-Ewropej huwa programm kofinanzjat mill-Parlament Ewropew. L-Ewropej jixxandar kuljum bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali ta' 8:15, b'repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u b'repetizzjoni oħra fis-sitta u nofs ta' filgħodu. Il-kumplament tas-sera tat-tajba. Narakom għada. Wassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.